L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa ftaħar li iltaqa' man-nominat Kummissarju Ewropew dwar is-saltna dritt, id-demokrazija u l-ġustizzja l-Irlandiż Michael McGrath. Waqt din il-laqgħa Casa qallu biex jekk jgħaddi mill-grilling tal-Parlament Ewropew għandu jiffoka partikolarment fuq saltna dritt f'Malta u jindirizza dik li sejħilha kriżi f'pajjiżna. Jidher ovvju li anke f'din il-leġislatura ġdida l-Europarlamentari Nazzjonalista se jkompli jaħdem kontra pajjiżna u dan għax fil-Gvern m'hemmx il-Partit Nazzjonalista. Dan ukoll kif wieħed li se jagħmel lejliet l-aħħar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u kif se jkompli jistinka u jaħdem aktar minn qatt qabel biex iqaċċad lill-Gvern Laburista mill-poter. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies wasthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mhu żgħid s'issa.